L-aħħar stadju fil-proċess sabiex l-abbozz ta' liġi dwar id-divorzju issir liġi seħda l-għodu bil-firma tal-President ta' Malta, Giorgia Bela. Kien 4 ilu li l-Parlament approva b'maġġoranza l-vot finali fuq l-abbozz ta' liġi tad-divorzju. Issa jmiss biss li liġi tiġi pubblikata fil-Gazzetta tal-Gvern u bekk mill-1 ta' Ottubru li ġej id-data indikata li fiha se jidħol effettivament id-divorzju f'pajjiżna wieħed ikun jista' japplika għal dan id-dritt ċivili. Kien f'Lulju li għadda meta d-deputat nazzjonalista Jeffrey Polucino Orlando ressaq Private Members Bill fil-Parlament sabiex jiġi introdott id-divorzju. F'Diċembru id-deputat laburista Everest Bartolo ppreżenta Private Members Bill emendata ma' Polucino Orlando. F'Novembru 2010 twaqqaf il-Moviment IVA u f'Jannar li għadda twaqqaf il-Moviment Żwieġ bla Divorzju. Fi frar il-Partit Nazzjonalista ħa pożizzjoni kontra d-dħul tad-divorzju, iżda kien tal-fema illi minħabba li m'hemmx mandat elettorali biex jidħol id-divorzju, din id-deċiżjoni għandha tittieħed mill-poplu. Għaldaqstant fit-28 ta' Mejju sar ir-referendum bi 53% jivvotaw favur id-divorzju. Nhar 13 ta' Lulju għadda mill-Parlament it-tieni qari tal-abbozz ta' liġi dwar id-dħul tad-divorzju f'Malta b'44 vot favur, 13 il-vot kontra u 12 l-astenzjoni. Kemm fit-tieni stadju u anke fit-tielet stadju, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien fost dawk illi ivvotaw kontra il pajjiżna idaħħal il-liġi tad-divorzju.